Minflok lista ta' raġunijiet għalfejn Byron Camilleri kellu jirriżenja. Il-Prim Ministru Robert Abela f'kummenti li tal il-ġurnalisti jelenka lista ta' raġunijiet għalfejn ma aċċettax ir-reżenja tiegħu. Fosthom skontu għax il-Ministru Camilleri huwa magħruf serjetà għall-integrità u l-mod professjonali kif iwettaq xogħlu. Tifhem li jkollok disappunt bħal dak tal-lum illi jinkwetak partikolarment tal-minu kien qed jagħti tant impenn, però jiena ċertament nagħtih l-appoġġ sħiħ tiegħi. Biex bekk Abela mhux biss ma aċċettax ir-riżenja imma kompletament tal-appoġġ tiegħu lil dan il-Ministru. Mistoqsi minn sejfa responsabilità politika Abela ma wieġeb xejn hekk kif qal biss li hemm inkjesta maġisterjali u inkjesta amministrattiva għaddejjin sabiex jiġi stabbilit jekk kienx hemm xi nuqqasijiet dwar l-AFM u qal li din kellha suċċessi kbar madankollu l-Brigadier O'Neill xorta waħda se jkun sospiż sakemm jiġu stabbiliti l-fatti kollha.